Senjur Inselmi, l-koma l-program miħor il-vuċi tijak nittama li kelkom miliet mill-laqwa din il-ġimma bejn il-miliet u l-ewel ta' s-sena sen kunu għadinna tuħarsa li da' kollu li ġara unek fil-Parlament Ewropew fi Strasburg u Brussel, pero anka f'Malta matul is-sena 2018. Diversi avvenimenti, diversi diskorsi minnaħat tal-MPs tal-Partit Nazzjonalista David Kaza, Roberta Metzola u Francis Zamidimek, flimkien din il-nofsija sen kunu għadinna raw ġara matul is-sena 2018. Nibdew. Liġi importanti illi ġiet approvata mill-Parlament Ewropew matul din is-sena idik dwar il-whistleblowers. Liġi illi tagħti protezzjonijiet lil min għandu xi informazzjoni dwar korruzzjoni, ħasil ta' flus u jrid jagħmilha pubblika, jrid jitkellem dwar dak illi jaf. Kemm l-MP David Kaza kif ukoll l-MP Francis Zamidimek fil-kumitati rispettivi tagħhom mexxew il-qudiem din il-liġi biex finalment ġiet approvata mill-Parlament Ewropew. Huma emendi biex jagħtu saħħa akbar permezz tal-liġi lil min ikun whistleblower. Issa għaliex whistleblower huwa importanti? Whistleblower huwa importanti għaliex ħafna drabi mingħajru nibqgħu mingħajr l-informazzjoni li aħna nemmen li għandna dritt għaliha. Huwa l-każ anke fit-totalità tiegħu tal-Panama Papers. Meta għandek każ bħal dak, kieku ma kellekx il-whistleblower, kieku dawk il-fatti kollha li ħarġu, kieku aħna bqajna ma nafu xejn assolutament dwarhom, ma kenniex inkluż Malta, ma kenniex xi ministru li jgħidilna isma' jiena ftaħt il-kont il-Panama, ma kenniex xi chief of staff tal-Premier Ministru jgħidilna isma' jiena ftaħt kont, ta' mbagħad kont qed nipprova niftaħ kontijiet oħrajn. Mela il-fatti joħorġu għax ikollok il-whistleblower. L-ewwel nettim li min jiddeċiedi jekk persuna jsirx whistleblower jew le, irid ikun indipendenti, ma tistax tiddeċiedi int fuqek innifsek. Inkella l-gvern xi jagħmel. Jekk ikollu whistleblower li dak li jsaffar idoqq għall-witnejh, bħal każ t'Għawdex, mela dak għamluh sinjurunja miljunarju. Jekk xi ħadd ikun qed jikxef fatti li l-gvern ma jogħġbuhx, mhux biss ma nagħtuhx il-protezzjoni, imma jew hu jew hi jispiċċaw anke f'periklu għal ħajjithom. Is-sessjoni plenarja ta' Ġunju fi Strasburgu kienet ikkaratterizzata minn dibattitu dwar l-immigrazzjoni b'mod partikolari dwar dak li kienet iseħħ fil-Baħar Mediterran matul ix-xhur tas-sajf, speċjalment it-tilwima politika bejn Malta u l-Italja. Dakinhar kienu ndirizzaw id-dibattitu fil-plenarja kemm l-MP David Kaza kif ukoll Roberta Metzola. It is difficult not to be angry when we know that we can introduce laws on plastics and on litter, we can end roaming, even reform agriculture, but when it comes to migration, prime ministers remain stuck. Our message to the Council must be clear. Leave no space for more raised fists and banging on tables, no more victorious hashtags, no more children born on the high seas, no more lives used to prop up the wannabe strongmen of Europe. Things must change. Għandkom raġun il-li xi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea ma għamlu assolutament xejn biex jgħinu lill-Italja b'mod partikolari, naturalment lill-Malta, illi ilna issa snin kbar nfaċċaw wiċċna ma' din il-problema. Għandna diversi soluzzjonijiet, jiena ngħid lill-membri tal-Kunsill. Waħda mill-liġijiet ewlenin li qed jaħdem fuqhom bħalissa l-Parlament Ewropew idik li tirregola l-fruntieri tal-Unjoni Ewropea. Għalina bħala Maltin ovvjament din għandha sinifikat importanti minħabba il-post fej qiegħda l-gżira ta' Malta. F'isem il-Parlament Ewropew din il-liġi qed titmexxa mill-MP Maltija Roberta Metzola waqt il-programm il-vuċi tiegħek. Roberta Metzola kienet spjegatilna x'sinifikat għandha din il-liġi għal poplu Malti u għawċi u x'bidliet se tkun qed iġib. Naraw x'kienet qaltilna dakinhar l-MP Metzola. Din hija liġi li ser issaħħaħ il-fruntieri esterni tal-Unjoni Ewropea. Jien u int nistgħu mmorru Lussemburgu, nistgħu mmorru Franza, nistgħu mmorru l-Olanda bil-karozza, naslu hemmhekk mingħajr ma ħadd iċċekkja l-passaport, mingħajr ma ħadd iwaqqafna fil-fruntiera. Aħna nibbenefikaw minn dak id-dritt għaliex propju il-fruntieri esterni
huma b'saħħithom. Imma mhux biżejjed hemm min u bir-raġun jibża li jekk ma jkollix kontroll ta' minnu dieħel u minnu ħireġ, allura jista' jkun ikun hemm theddida sigurtà tagħna li bħala risposta jerġgħu jingħaqlu l-fruntieri. Bla dubju ta' xejn il-qtil tal-ġurnalista Maltija Defne Caruana Galizia baqa' jiddomina hawnhekk fi Brussell kif ukoll fi Strasburgu waqt diversi laqat, dibattiti kif ukoll diskorsi fil-sessjonijiet plenarja. Diversi MPs mill-gruppi politiċi kollha jibqgħu jinsistu li l-moħħ wara dan il-qtil jinqabad kemm jista' jkun malajr. Felu istena mill-qtil tal-ġurnalista Defne Caruana Galizia, l-MP David Kaza organizza konferenza f'Malta li fija fakkar il-memorja ta' Defne Caruana Galizia, konferenza li kienet indirizzata mhux biss minn David Kaza iżda anke mill-eks Prim Ministru Malti Lorenz Gonzi kif ukoll minn diversi MPs minn gruppi politiċi differenti. Insegwu siltiet minn dak li seħħ dekinhar f'din il-konferenza. It is us not being here today that would have been a disservice to her memory. She would not have succumbed. She would not have backed down. And I will give you my word that neither will I. Persona. Li min jedda għazlet li s-servi il-valur tal-libertà tal-espressjoni minn flok tintelaq mal-kurrent. Li min jedda għazlet li tfittex il-verità minn flok li tala għajneja u widneja għal dak li kien qiegħed iseħħ madwarna. Li min jedda għazlet li tirriskja ħajjitha u tilfita biex tkun ġurnalista investigattiva miflok li tagħmel ta' birruħa li mhu qed jiġri xejn madwarna. Fit-3 ta' Mejju fil-Parlament Ewropew fi Brussell kien hemm il-familja ta' Defne Caruana Galizia l-ġenituri tagħha kif ukoll ħuta fejn dakinhar minn barra li kellhom laqat mal-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani kif ukoll iċ-Chairman tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber saret ukoll okkażjoni fejn l-iskultur Malti Kevin Apap preżenta tifkira ta' Defne Caruana Galizia lill-Parlament Ewropew. Dakinhar dik il-ċeremonja ġibdet l-attenzjoni ta' diversi ġurnalisti internazzjonali. Naraw siltiet minn din iċ-ċeremonja. Just symbolizes Defne and it's our fight. Hopefully we'll continue our fight against to know the truth. For justice. You see, there's a message also underneath. The message is underneath. So it says, if you break our pencil, we'll sharpen our pieces and come back strong. We will put this in our press room, the European Parliament in Brussels. For me, it's important not only to know the name of the killers, Defne Caruana Galizia. We want to know also the mother and the father of the killers, who decided to kill this journalist and why. F'Settembru, delegazzjoni tal-Parlament Ewropew marret Malta u l-Slovakkja biex tingħata iktar informazzjoni dwar il-qtil tal-ġurnalisti Defne Caruana Galizia u Jan Kuzjak b'mod rispettiv. L-MP Maltija tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metzola kienet parti minn dik delegazzjoni. Naraw x'kienet qalet Roberta Metzola meta ġie prezentat ir-rapport dwar dawn iż-żewġ żjarat fil-Kumitat tal-Parlament Ewropew. Four hundred days have now elapsed since the vile assassination of journalist Defne Caruana Galizia on a quiet Malta road outside her home. At the time of her killing, she was working on some of the most significant anti-corruption investigations into government politicians that we have seen in a generation. The politicians she was looking into remain at the highest ranks of the government.
In our report, there are some key findings, including the need to significantly step up the fight against corruption and a call for the politically exposed persons linked to be investigated. Suġġett partikolari li ħadem fuq l-MEP David Casa kien dak tal-protezzjoni tal-ġurnalisti fil-fatt matul is-sena kollha nistgħu ngħidu hekk għamel diversi pressjoni fuq il-Kummissjoni Ewropea biex tintroduċi liġijiet ġodda illi jipproteġġu lill-ġurnalisti kif ukoll kmamar tal-aħbarijiet żgħar kontra dawk li huma magħrufa bħala prattiċi slap, jiġifieri kawżi li jkunu jfissru multi kbar ta' miljuni ta' flus għal kmamar tal-aħbarijiet li jkunu żgħar u anke ġurnalisti investigattivi. F'Ottubru b'mod partikolari David Casa kien għamel appell lil dakinhar iż-żewġ kontestanti għal kariga ta' spitzenkandidat minn ħajkun il-President tal-Kummissjoni Ewropea s-sena d-dieħla. Iż-żewġ kontestanti fil-sem il-Partit Popolari Ewropew, jiġifieri Manfred Weber u Alexander Stubb. Ejja nsegwu biċċa mid-diskors li kien għamel dakinhar l-MP David Casa. But these abusive practices are not acceptable in the European Union, and they must be stopped. And we can do something about it. We, as the EPP, must commit that our candidates for Spitzenkandidaten will introduce EU legislation to protect journalists. Manfred Weber and Alexander Stubb, I know that both share this concern. I know that they understand its importance, and I believe that we can be pioneers for the protection of journalists across Europe. Tema importanti għal familji Maltin u Awċin u li ħadem fuq l-MEP Malti Francis Amidimek matul din is-sena kienet propju dik dwar il-kanċer. Fil-fatt matul din is-sena stajna naraw diversi rappreżentanti ta' qdiet Maltin li ġew fi Brussel biex jieħdu sehem f'dibattiti u laqgħat organizzati hawnhekk anke mill-MEP Żammit Demek. Bis-saħħa tiegħu tal-MEP tal-Partit Nazzjonalista wkoll issa laqdiet Maltin li jaħdmu fil-qasam tal-kanċer saru membri wkoll tal-Lig Ewropej tal-assoċjazzjonijiet illi jaħdmu kontra din il-marda kifra. Naraw. Il-kanċer huwa żgur suġġett li apparti li sfortunatament qiegħed jolqod dejjem aktar u aktar nies, mhux lanqas f'Malta. Il-perċentwali qed tikber, diffiċli tidħol f'dar li ma jkollokx jew membru tal-familja jew xi ħabib viċin li jew diġà għadda minn din l-esperjenza forsi ssupera jew għaddej minnha. Jew anki sitwazzjoni kienet anki iktar serja minn hekk. Jiġri jew suġġett li rridu verament inħarsu lejh apparti mill-livell nazzjonali anki fil-livell Ewropew. Hawn kuna qed nittrattaw il-kanċer mill-lat ta' sustanzi kimiċi fuq il-postijiet tax-xogħol li jistgħu jkunu ta' perikolu jew direttament għall-kanċer jew anki li jaffettwawlek il-kwalità tal-ħajja tiegħek. U jiena dan huwa suġġett li għalina huwa sensittiv ħafna. Jekk inti tħares lejn Malta qed titkellem fuq 2000 każ ġdid ta' kanċer fis-sena. Qed titkellem 900 wiet. Bħala riżultat ta' dik il-laqgħa issa ttieħdet id-deċiżjoni li di l-pjattaforma di l-għaqda ħansejħla jekk Maltija li fija hemm rappreżentati l-għaqdit kollha li jaħdmu fil-qasam tal-kanċer se jkunu membri tal-European Cancer League, se jibdew jaħdu sehem, se jkun hemm esperti li mill-European Cancer League jiġu għal attivitajiet Malta u se jibdew ukoll ikun hemm finanzjament biex aktar rappreżentanti ta' qdiet fil-qasam tal-kanċer jattendu attivitajiet Ewropew marbuta ma' dan is-suġġett. Fit-23 ta' Lulju ta' din is-sena l-MP David Casa pubblika rapport tal-FIAU, rapport importanti għal jinkludi diversi dettalji ta' tranzazzjonijiet ta' flus, kif ukoll jinsisti li l-Pulizija ta' Malta għandha tipproċedi kontra il-Ministru Konrad Mizzi. Meta preżentajt ir-rapport tal-FIAU biex issir inkjesta, l-koll nafu llum dik l-inkjesta ġiet marbut issa ma' l-inkjesta tal-Panama Papers waħdu kollox miżmum għaliex il-gvern qiegħed jikkumbatti b'kull mod li jista' li tibda dik l-inkjesta.
Allura, kif taftajb inti kelli nagħmel pubbliku r-rapport tal-FIU. U grazzi għal Daphne Project u Forbidden Stories illum daħlu fiktar investigazzjoni, għamlu iktar investigazzjonijiet u għadhom qed isiru. U allura illum dak li qabel kien rumer għall-Prim Ministru għal Konrad Mizzi illum huma fatti. U llum quddiem id-dinja kollha għandna prova ta' korruzzjoni. Korruzzjoni li tfisser li qed isir ser sfaċċat mill-poplu Malti. Kull kont tad-dawl li nħallsu kien ħajmur ħafna minnu fil-but ta' Konrad Mizzi u Kitch Cambria. U hekk qegħdin nitkellmu fuq 150,000 fix-xahar kull wieħed. Daw setgħu jixxu appartament kull wieħed kull xahar. Għal ħafna snin, mhux għal ftit xhur da. Fid-29 ta' April fil-Belt Valletta kienet organizzata dimostrazzjoni propju dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kif ukoll dwar il-każijiet ta' korruzzjoni u ħasil tal-flus fl-ogħla livelli tal-Gvern Malti. Dakinhar kien indirizza il din il-protesta l-MEP tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Naraw siltiet minn dak id-diskors. Ridna għal kollox lill-Pilatus Bank. U allura niddikjara qudiem Malta kollha li se nagħmlu mezz li ma joħroġ ċentesmu wieħed minn dak il-bank mingħajr ma jiġi investigat. Niddikjara illi maħniex se nħallu l-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Daphne jiġu mbabsin jew kompromessi. Niddikjara li se nitġildu biex neħilsu lil dan il-pajjiż minn din il-pjaga li nixtiqu u li qiegħda tħildu. Niddikjara li mhux se nieqaf nara x'qed jagħmel il-Kummissarju tal-Pulizija u tal-ta Madwaru. Niddikjara li mhux se nieqaf insus wara l-Avukat Ġenerali illi m'għamel assolutament xejn. Tema oħra li ħad id-diversi sija ta' xogħol lill-MP Francis Amidemek kienet dik marbuta mal-kultura. Kemm dak għandu x'aqsam l-użu tal-internet u kif nikkomunikaw ma' xulxin kif ukoll il-medja tradizzjonali. Però l-MP Amidemek ħadem ukoll f'dak li għandu x'aqsam mal-kultura b'mod tradizzjonali u waqt il-programm il-vuċi tiegħek diversi drabi kellimna dwar il-ħidma tiegħu f'dan il-qasam naraw. Naraw il-ħtieġa ta' finanzjament akbar għal attivitajiet kulturali moderni, inkluż il-festivals. Nafu l-importanza tagħhom il-festivals. Jiena meta kont ministru responsabbli mill-kultura f'Malta, ritt li din l-esperjenza ta' arti u ta' festivals ta' kultura b'aktar mod mifrux possibbli tingħata ħajja ġdida. B'hekk bdejna il-Notte Bjanka. B'hekk bdejna anki fil-livell ta' mużika kontemporanja programmi bħal Isle of MTV. B'dek bdejna anke li kollok network fam f'nikbar ta' esibizzjonijiet regolari. Dwar ħtieġa ta' aktar fondi għal entitajiet li huma żgħar minn natura tagħhom, imma li min-naħa l-oħra jkunu qed jagħmlu differenza kbira fil-ħajja kulturali u artistika ta' pajjiżhom. Fil-każ ta' Malta nistgħu nsemmu il-każini tal-Banet li huma li matul is-snin u anki llum il-ġurnata ixerdu il-kultura tal-mużika. Fit-tielet ġimgħa ta' Ottubru l-MP Roberta Metsola kienet organizzat konferenza nazzjonali ġewwa l-gżira ta' Għawdex. Konferenza li ffukat kif Għawdex jista' jikber bħala reġjun b'mod partikolari f'oqsma bħal saħħa, it-trasport u anke l-fondi Ewropej. Se nsegwu siltiet minn dak li ġara dakinhar fil-gżira ta' Għawdex kif ukoll partijiet minn dak li qalet l-MP Roberta Metsola fid-diskors tagħha naraw. Ma tkellimniex biss dwar sfidi u problemi, imma tkellimna wkoll dwar soluzzjonijiet li lilna
jatina u jixprunana biex niffukaw fuq il-ħtiġiet tal-awċin, fuq dak li jaħtieġ li jsir f'din il-gżira, fuq il-prioritajiet tat-tfal tagħna, taż-żgħażagħ tal-ħaddiema, tas-self-employed, semmejna l-NGOs, l-anzjani u l-pensjonanti fost oħrajn. Għawdex għandu ħafna preġi, qabel xejn intom l-awċin tagħmlu din il-gżira reġjun uniku. Kemmu sabiħ li niġu hawnhekk u nitkellmu magħkom dwar il-prioritajiet, għaliex jiena dejjem rajt lill-Għawdex bħala poplu l-Awċin ħawtil li l-baħar mhuwiex rappreżentant tal-firda, imma rappreżentant tar-rabta li jaqgħad żewġ gżejjer u li jagħmlilkom bħall-Awċin bil-ħajja li intkom tgħixu ħafna iżjed dixxiplinati li taqtgħu iktar bisninkom u taħdmu aktar. Kif waslet fit-tmiema s-sena 2018, jidher ukoll li waslet fit-tmiema l-ħidma ta' l-MP David Kaza f'dak li għandu x'jaqsam mad-direttiva tal-work-life balance. Il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja, responsabiltajiet ukoll tal-familja. Fl-aħħar ġranet ta' din is-sena jidher li waslu fit-tmiemhom il-negozjati bejn il-Parlament Ewropew, il-Kunsill tal-Ministri kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea. Waqt dan il-programm il-vuċi tiegħek l-MP Kaza kemm il-darba tkellem dwar din id-direttiva u x'bidliet se tkun qed iġib bidliet konkreti u reali għall-familji Maltin u Awċin. Naraw x'qalilna l-MP Kaza. Matwelid ta' tarbija il-missier ħajnata 10 tiem li f'dik is-sena. Naturalment dajjejn biex ir-responsabilità tat-trobbija tat-tfal ma taqax dejjem kif inhu normali fuq l-omm imma tibda taqgħu wkoll fuq il-missier b'hekk inkunu qegħdin nagħtu ċans lin-nisa li jaqgħu iktar fid-dinja tax-xogħol jew nħeġġuhom jidħlu fid-dinja tax-xogħol għad għandna bżonn kbir biex l-ekonomiji tagħna jikbru lin-nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u dawn id-drittijiet il-ġodda minkejja li huma tajbin biex ikun hemm bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, minkejja li huma tajbin ukoll biex jagħti l-possibilità lit-tarbija lit-tifel jew lit-tifla li jkollhom iktar preżenza tal-missier f'ħajjithom u tal-om huma tajbin ukoll biex inħeġġu lin-nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Carers leave. Vol diri meta inti kollok il-lommok jew il-partner tiegħek jew il-nanna jew qegħdin naraw kif ħansibu metodi li kollhom kundizzjoni medika, kull impjegat ikun jista' jieħu sa 5 tiem leave fis-sena biex ikun jista' jieħu ħsieb ir-relative tiegħu jew il-partner min ikun. Bla dubju wieħed mill-avvenimenti li stajtu segwu matul din is-sena kien il-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew li sar f'Helsinki il-Finlandja fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru. Kungress li għalih attenda il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia, Segretarju Ġenerali Clyde Puli, it-tleta MPs tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll diversi uffiċjali oħra tal-Partit Nazzjonalista. Kungress li kien ikkaratterizzat minn diversi laqat, dibattiti u diskorsi kif ukoll elezzjoni għal kandidat tal-Partit Popolari Ewropew għal kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea. Dakinhar Manfred Weber kien għeleb l-ex Prim Ministru tal-Finlandja Alexander Stubb. Naraw siltiet minn laqwa siltiet minn Kungress tal-Partit Popolari Ewropew f'Helsinki il-Finlandja.
Dak sinjuri ġejna fi tmiem program ieħor il-vuċi tiegħek illum tajna ħarsa lejn dak kollu li ġara fil-Parlament Ewropew matul 2018 b'mod partikolari il-ħidma tal-MPs David Kaza, Roberta Metzola u Francis Zammit Dimek. Infakkarkom li jiena nkun magħkom bi programm ieħor il-vuċi tiegħek nhar is-Sibt li ġej. Sa dakinhar, insellmilkom.